tajba. Għax jiflok ma ngħid fejn tħobb il-qalb, ngħid fejn tmur il-qalb. Ifhimni l-istess ħaġa qed ngħidu. Nafrok tħobb lejn tmur, ma tnejn flimkien hux vera. Għandna soltu nisimgħuha minn Mike Spiteri, imma illum ħan nisimgħu l-interpretazzjoni sabiħa wkoll ta' Kersten Graham. Fidejk. Darrejtni ħażin biex inderri neħtieġ li nkun lejk kemm kien jiswili li qatt ftit għaddem int l-ilma ġieri għajn ta' fejn inħossok qribi kull ħin nitkellem waħdi undur f'nofs tal-lejl jekk mhix imħabba li għandi għalik għada xemx mhux tila tsur is-sejl fejn tħobb il-qalb jimxu riġlejja għax lilek nara biss f'għajnejja tkun f'moħħi lejl u nar m'hemmx li fek ngħid għalija minn wiċċek nil-maħdija din qalbi sejx bl-imħabba lik. Ma rridekx tinsa il-wedid nerġan tennilek li-lek irrid int laqwa tama għall-isbaħ ġejjin issa qrib ħatisma' dawn il-kliem fejn tħobb il-qalb jimxu riġlejja għax lilek nara biss f'għajnejja tkun f'moħħi lejl u nar m'hemmx li fek ngħid għalija minn wiċċek nil-maħdija din qalbi sejx bl-imħabba lik kollhom ommi blu l-imħaddam lej b'mod finni kif bdejt nirdod għax rajtek sejr għal-bud tħobb il-qalb jimxu riġlejja għax lilek nara biss f'għajnejja tkun f'moħħi lejl u nar m'hemmx li fek ngħid għalija minn wiċċek nil-maħdija din qalbi sejx bl-imħabba lik din qalbi sejx bl-imħabba lik din qalbi sejx bl-imħabba lik. Għaddi Sawn jirringrazzja lil Fino Veneta Cucine